Wara li s-sit netnews.com.mt ftit tal-jemilu irrapporta dwar il-kontijiet tad-dawl li splodew għal familji li b'sagrifiċċju kbir investew fil-pannelli tax-xemx, il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon ma kienx kapaċi wieġeb dwar fatt li qed jerġa' jitfa' pis ieħor fuq il-familji Maltin. Ovvjament id-dettalji m'għandix hija xi ħaġa li wieħed jirtjam mal-Ministeru konċernat. Minn barra li fl-aħħar xhur il-Maltin u Rawċin sabu ma' wiċċhom żidiet fil-prezzijiet tal-affarijiet l-aktar bażiċi, fl-aħħar ġimgħat issa kienu ħafna dawk li tkellmu ma' Net News dwar kontijiet tad-dawl li splodew hekk kif kien hemm tnaqqis qawwi ħafna fir-rebate li qed jingħataw għal units tad-dawl li l-Gvern qed jixtri minn għandu il-pannelli. Staqsejna lil Michael Falzon x'se jagħmel il-Gvern biex jagħmel tajjeb għal dawn il-kontijiet goffi. B'Michael Falzon iwieġeb b'mod vag ħafna li l-Gvern qiegħed hemm biex jgħin lil kulħadd mingħajr ma jagħti tweġiba ta' sustanza. Fl-aħħar jimkien hemm kontijiet ta' daw li splodew għal min għamel investiment fil-pannelli. Il-Gvern kif se jara biex jagħmel li dak li jkun għamel investiment qawwi ma jerġax jibda jbagħti l-kontijiet olin. Le naħseb li wieħed irid jara x'kien il-kawża u mbagħad nitilqu minn hemm. Jidher li l-problema tinsab fit-taħwit li hemm fil-feed-in tariffs għal min għandu l-pannelli, l-aktar għal min skadilu l-kuntratt miftijem mal-Gvern biex issa ħafna djar qed jispiċċaw jieħdu ħmerija għal kull unit ta' daw li jbjaw lill-Gvern. Intant sorsi qrib Net News għallunna li r-regolatura s-servizzi tal-enerġija u l-ilma jinsab flimbo totali dwar il-feed-in tariffs il-ġodda din is-sena hekk kif it-tibdil fil-Ministru ħalla x-xogħol nofs leħja.